Signori, merba. Nilqawkom fil-pjazza prinċipali tal-Qrendi. Taddi bħal leħħa ta' berqa u żgur li l-koll niftakru dak li konna qegħdin niċċelebraw bħallum sena l-20 sena mit-twaqqif tal-ewwel sezzjoni żgħażagħ fil-Qrendi. Bħalma konna fi snin preċedenti, is-sena li għaddiet konna l-pjuniri fejn tidħol l-innovazzjoni, konna l-pjuniri fejn tidħol il-kreattività, kif ukoll rejna li aħna mhux biss l-ewwel sezzjoni żgħażagħ fil-Qrendi, imma l-aqwa wkoll. Żgur li l-koll għadna niftakru li għall-ewwel darba fraħalna. Is-sena li għaddiet assistejna għal spettaklu tal-Obtannar sinkronizzat mal-mużika maħruq minn fuq il-bejt ta' Palazz Marja Assunta. Dan kompla juri li s-soċjetà tagħna hija waħda dinamika fejn is-sede tagħna tintuża sabiex mhux biss tiġi malma il-banda u fija jingħaqdu wkoll erba' tieħbieb, imma hija sede li minnha tkompli tiffjorix il-kreattività, tissawwar l-innovazzjoni u jibrilla l-ispettaklu. Qudiem nistgħu ngħidu li dak li sar is-sena l-oħra kien l-aqwa mezz kif jiġi ċċelebrat l-20 sena mit-twaqqif tas-sezzjoni żgħażagħ. U dak ma kienx kollox. Kif jaf kulħadd, is-sena li għaddiet, is-sezzjoni żgħażagħ daħlet għal żewġ proġetti kbar ħafna. Dawn huma l-proġetti tal-Planċil ġdid kif ukoll il-proġett tad-drab tal-pjazza. Huma proġetti li ma jsirux sena waħda. Proġetti li jridu dedikazzjoni, ħin twil ta' ħidma kif ukoll għajnuna finanzjarja qawwija mingħandkom il-partitarji. Imma din is-sezzjoni żgħażagħ ma tiddejjaq xejn li tidħol għall-proġetti daqstant kbar, ma tiddejjaqx li r-riżultati jdumu ftit biex jidru, għax ġala darba jidru ikunu biżejjed sabiex ikomplu juru min jagħmel l-affarijiet baqal u b'serjetà kbira. Ma nistgħux inkunu f'din il-pjazza ewlenija fil-Qrendi. U manda wrux ħarsitna lejn il-knisja parrokjali. Meta tkun imżejna għal-festa ta' Santa Marija, il-knisja tkun qisha ġenna żgħira. Hekk kien jirreferi għaliha Dum Matteo Magro li din is-sena qegħdin niċċelebraw il-mit sena minn twelidu. Saċerdot li mhux biss kellu għall-qalbu l-festa tal-Assunta, imma kellu għall-qalbu dak kollu li kellu x'jaqsam mal-knisja. Min barra l-ġid spirituali li jagħmel żgur li wieħed ma jistax jinsa kemm dan il-qassis ħadem sabiex ukollna tempju mill-isbaħ, it-tempju dedikat lill-omna Santa Marija. Biex ma ninsewx, se nsemmu ftit mill-opri li Dum Matteo ħadem qatih sabiex xarhom lesti fil-knisja parrokjali. Il-pavimentar tal-knisja kien sar fuq insistenza tiegħu wara li minn rajħ beda jħeġġeġ u jgħin finanzjarjament sabiex inbena ċ-ċimiterju ta' raħalna. U għax kien qassis pjuttost qabel żmien u li ħaseb fit-tul, kien xtara biċtejn art ma ġenb iċ-ċimiterju sabiex il-quddiem ikun jista' jitkabbar proġett li sar fl-aħħar snin u ta' dan nirringrazzjawh. Kien il-qassis li ħeġġeġ u ħadem sabiex għal-festa tal-Assunta il-Knisja tkun tista' tintrama b'Damask mill-isbaħ
Damask marbut b'digrit li jintrama fil-festa titulari. Kien is-saċerdot li minbutu jikkummissjona il-pittura mill-isbaħ li hemm fuq il-bib prinċipali tal-Knisja Parrokjali, il-pittura li turi t-tanker Ohio dieħel mejjun fil-Port il-Kbir, bl-assunta tipproteġih sabiex pajjiżna ma jaqax f'idejn il-għadu. Kien is-saċerdot li kummissjona l-istatwa devozzjonali tad-Duluri, kif ukoll kummissjona l-organ li jinsab faċċata tal-Art tal-Maġġur. Dan kien biss ftit minn dak li wettaq u għallejla huwa biżejjed sabiex infakru il-memorja tiegħu. Niġu lura għall-ħidma ta' din is-soċjetà matul din is-sena. Kienet sena fejn komplejna nkabbru s-suċċessi tagħna, mhux biss fix-xena lokali imma wkoll f'dik nazzjonali. Huwa impossibbli li dejjem tkun l-ewwel f'kollox u l-għar ħaġa tkun meta tipprova tmeri s-sewa magħruf. Għal sena oħra ġiet organizzata wirja matul il-jiem tal-ġimgħa mqazza. Wirja li tsellet l-ewwel darba minn din is-sezzjoni lura għall-1997. Kontra dak li ntqal, din kienet l-ewwel wirja tax-xorta tagħha li saret f'Raħalna. Wirja li llum evolvit għalkemm is-suġġett baqa' l-istess. U għalhekk huwa inutli noqogħdu nfettqu fuq min kien l-ewwel. Il-fatt importanti hu li l-wirja min-naħa tas-sezzjoni żgħażagħ għadha ssir sal-lum. U dan juri biċ-ċar kif l-affarijiet isiru mill-qalb u mhux sempliċiment biex tkun għamiltom. Meta l-affarijiet isiru mill-qalb, juru dak li verament inti semmen fih. Imma meta jisiru biex tkun għamilt bħal ħadd ieħor, malajr jintilef l-interess u l-affarijiet ma jibqgħux isiru. Matul din is-sena, is-sezzjoni żgħażagħ baqgħet torganizza attività wara l-oħra. Bħal iklied diversi f'Palazz Marja Assunta. Kif ukoll ħadna sehem għal sena oħra fil-maratona Puttinu Cares. Aktar kmieni, fl-ewwel jum ta' din is-sena l-ġdida, flimkien mas-soċjetà tagħna, tajna donazzjoni miġbura permezz ta' Radio 15 ta' Wissu lid-Dar tal-Providenza. Fil-bidu ta' Mejju l-attenzjoni ntefet kollha fuq The Malta Records Festival. Laqda ta' nhar tas-Soċjetà Mużikali Santa Marija ħasset li għandha tipprova twaqqaf rekord ġdid ta' nhar tal-art, rekord li hekk alla jrid narahu jitwaqqaf għada fit-triq it-tempesta. Imma sabiex indewqu ftit lill-Maltin minn dak li għandhom jistennew għada, laqda ta' nhar ħadet sehem f'The Malta Records Festival u ħriġna bl-unuri. Nar Santa Marija ta' Tredi, li plejsija u fl-ewwel post brandina li dam it-tur iktar minn 9 minuti u nofs. Dan is-suċċess sadu frisk f'moħħ kulħadd u għafat li ħadd ma jista' jmerih u għall-bażi ta' dak li għandna nistenna għadha. Laqda tan-nar tas-Soċjetà Mużikali Santa Marija ġabet l-ewwel unur nazzjonali relatat man-nar tal-art f'Raħalna u għal daqstant isimna u għam niżel f'The Malta Records. Għada fil-għaxija, mhux biss se nippruvaw innaqxu isimna għal darb'oħra f'The Malta Records, imma se nkunu qegħdin niċċelebraw l-10 sena tal-ispettaklu The Conquest of Dark. I'm gonna give you my heart. Fl-2004 kien il-bidu tal-ħruq tan-nar tal-ajru sinkronizzat mal-mużika. Fejn minn sena l-oħra mhux biss żdiedet il-kwantità, imma fuq kollox il-kwalità. Illum il-ġurnata, l-ispettaklu The Conquest of Darkness sar magħruf mal-Maltin kollha u huma diversi dawk li qegħdin jażlu lil Raħalna sabiex isegwu wieħed mill-aqwa spettakli tan-nar f'lejliet u nhar il-festa ta' Omna l-Assunta. Għalkemm ma' seba' festi oħra, laqda tan-nar tagħna hija minn ta' quddiem għall-murtali tradizzjonali. Nar sinkronizzat mal-mużika. U issa
Issa wkoll qed nibnu isem fejn jidħol in-nar tal-art. Żgur li l-kaxxa tal-ħruġ u tad-dħul tal-vara huma l-aqwa fil-Gżejjer Maltin, u dan ma ngħidux aħna, imma jgħidu wolna dawk li verament huma dilettanti u esperti fin-nar. L-aqda tan-nar tagħna tista' tiftaħar li mhux biss tagħti spettaklu lejliet u nhar il-festa, imma l-ispettaklu jingħata matul il-ġimgħa tal-festa kollha, kif ukoll jingħata f'diversi rħula fil-gżira u ċija, fejn għal sena wara l-oħra jafdaw li l-laqda tagħna għall-ispettakli tagħhom matul il-festa. Dan kollu jimlina bil-kuraġġ. Intom il-partitarji tibqgħu il-pulmun ta' din is-soċjetà. Intom li tiġu żżuruna matul il-jiem tal-festa, ittuna l-enerġija sabiex minn sena l-oħra inkomplu navvanzaw u nkomplu nkabbru s-suċċessi tagħna. Grazzi talli temnu fina. Issa nistednukom sabiex flimkien insegwu spettaklu ieħor organizzat mis-sezzjoni Żgħażagħ hawnhekk fil-pjazza prinċipali ta' Raħalna. Imma qabel nitolbukom nal-assunta sabiex iżommi dejk fuqna l-koll. Aħna u liedek rendin. Aħna li taħtek il-koll mamdin. Viva l-kbira, Santa Maria!